Ir-regatta ta' jum il-ħelsien intrebħet minn Bormla hekk kif huma rebħu iż-żewġ Shields. One News żar il-waterfront fil-Belt Valletta fejn hemmhekk tkellem ma' qaddiefa minn timijiet differenti dwar il-qatfa tagħhom. Fragatina kienet l-istess, kellna polsa fuq barra. Kienet jibsa ħarġulna kollha, ma jiena u sieħbi George. Konna trennjat biżżejjed mentalment u fiżikament u badna ġejjin minn nofsi triq lem u speċjalna ħadna l-ewwel. Bħala polsa kienet naqrib sax konna mbarra, aħna konna polsa 6 jiġifieri, affettwana ħafna, kien hemm opri tajbin u kien hemm l-isla tajba, l-birgu tajjeb jiġifieri. Challengejna tlajna magħhom. Il-qaddiefa tkellmu wkoll fuq il-preparamentu taħriġ li kull tim jagħmel tul is-sena għaż-żewġ titliela li jittellaw kemm dik ta' jum il-ħelsien kif ukoll ta' jum il-Vitorja. Aħna trennjaw mit-tnejsa sibt kollox. Għandhom is-sagrifiċċji l-familji tagħna jieħdu paċenzja bina, kulħadd u dejjem titrenet tipprepara għal dawn il-jumej li jkollok fis-sena biss. Llum hawn ħafna żgħażagħ li bit-training tal-futbol u hekk fim tal-iżhom iktar attivi f'dawn l-affarijiet. Kevin Merċi għatenna li għalkemm f'jum il-ħelsien ħarġet ġurnata mill-isbaħ, ir-riħ ma kienx favorevoli għal dawk li kienu qed jaqtfu fin-naħa ta' barra tal-port. Kif inhu r-riħ mid-dajjes li jkunu barra ħarbathom iktar, fimta? Itihom iktar battikata minn for il-ġewwa iktar għandhom il-ħin tagħhom iktar jimxu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.